L-Avukat Ġenerali Peter Grech reġa' sostna fil-qorti li r-rapport tal-inkjesta Egrant m'għandux jiġi ppubblikat b'mod sħiħ biex ma jiġux ippreġudikati investigazzjonijiet li għaddej mill-Pulizija u anki minħabba kontijiet bankarji ta' terzi li jissemmew fl-inkjesta. Dr. Grech qal dan waqt it-trattazzjoni fil-kawża li fetaħlu l-kap tal-Oppożizzjoni biex jagħtih kopja sħiħa tal-inkjesta Egrant. Inkjesta li sabet li saret gidba fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat martu u familtu meta ġie allegat li l-kumpanija Egrant hija tal-familja Muscat. Bl-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil mexxa kampanja fuq din il-gidba iċ-ċertifikata fil-konfront tal-Prim Ministru Martu. L-Avukat Ġenerali ċaħat li l-uffiċċju tiegħu mexa b'mod irregolari meta ma taħx kopja tal-inkjesta sħiħa u sostna li l-kap tal-Oppożizzjoni ma nkisirlu l-ebda dritt fundamentali. Spjega li l-Prim Ministru nata kopja tal-inkjesta għax kienu l-persuna li talaba. Żied li kienet importanti li natalu rapport sħiħ anki minħabba delikatezza kostituzzjonali. Fit-trattazzjoni tiegħu l-Avukat ta' Delija Vincent Galea tefa' pressjoni fuq il-Pulizija sabiex tlesti l-investigazzjonijiet brabta mal-inkjesta Egrant. Quddiem l-imħallef Robert Manġon, l-Avukat Galea staqsa iktar minn darba kemm se jdumu dawn l-investigazzjonijiet li qegħdin isiru mill-Pulizija għax skontu qegħdin fi stat ta' inċertezza. L-Avukat ta' Delija qal li kien ngħata kopja l-kap nazzjonalista ma kienx se jħallija fil-but. U oġġezzjona l-fatt li l-Pulizija għandhom l-inkjesta Egrant sabiex jagħmlu l-investigazzjonijiet tagħhom li skont sorsi huwa proċess twil u rigorus. Mill-inkjesta ħareġ fost fatti oħra li l-firem kienu ġew falsifikati. Dan kien stabbilit wara analiżi minn ditta forensika Ingliża bil-persuna li tagħha kienet tidher il-firma tiddikjara taħt ġurament li ma kienx qiegħed iffirmat id-dokumenti. Fit-trattazzjoni tiegħu l-Avukat Ġenerali qal li huwa normali l-inkjesta, speċjalment inkjesta li tordna li jkomplu l-investigazzjonijiet, tmur għand il-Pulizija bħal kull inkjesta oħra. Il-Prim Ministru Joseph Muscat li wkoll xed f'din il-kawża kien sostna li huwa jaqbad l-opinjoni li l-inkjesta Egrant għandha tiġi pubblikata kollha sakemm jiġu mħarsa terzi persuni li semmew fiha u li mhumiex pubbliċi u sakemm il-pubblikazzjoni ma tellifx l-investigazzjonijiet tal-Pulizija biex inqabdu dawk li huma responsabbli mill-gidba li ntqalet fuqu u fuq martu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.